tradizjoni hawnhekk fil-Belvalle tajja li lejlet il-festa jsir il-marċa tedew. Wara li fil-Knisja Parrokjali ġintonat it-tedew ir-ringrazzjament l-Alla, il-banda kien żgħu tinsab quddiem il-Knisja biex bekkinata bidwa dan il-marċ tradizzjonali. U kif inhu xi raq dan il-marċ jibda blinnu ta' San Domingo bil-klim sabiħ xandar tal-mulej. Wara li tela minn triq ir-Repubblika il-Marċ jieqaf quddiem is-sede tas-Soċjetà Filarmonika King's Own hawnhekk fejn wara li l-bandisti jieħdu break żgħir il-Marċ ikompli minn hawnhekk sar hemm jispiċċa mbagħad quddiem il-Knisja Parrokjali tal-Madonna tal-Porto Salvi jew aħjar ta' San Domingo kif hija msejħa hawnhekk fil-Belvalletta. Aħna intant ser inkomplu nsegwu l-briju ta' dan il-Marċ, il-Marċ għat-tedew hawnhekk il-briju li jafu jagħmlu l-Beltin. Hawnhekk qed naraw banda l-ora mill-isbaħ li ż-żanġnet li fuqha tidher il-bollu għaxa l-papa li tal-parroċċa lid-Dumnikani fil-Belt. L-ewwel parroċċa fil-Belt li kienet ikkonfermata mill-Papa Piju għaxa u dan hawnhekk fuq din il-banda l-ora tista' tgħid qed jiġi mfakkar dan il-mument storiku meta il-Belvalletta li kienet għadha qiegħda fil-bini tagħha, fil-bidu tal-bini tagħha, ingħatat l-ewwel parroċċa permezz tad-Dumnikani. Xaxol fejn sabiħa fejn turi id-data ta' 2 ta' Lulju 1571 meta twaqfet l-ewwel parroċċa fil-Belvalletta.
nistaw taraw il-marċ wasal fl-aqwatija għawnek aħna ninsabu waħda mill-gallarijiet fil-facċata tal-Knisja tal-Madonna tal-Porto Salvo ta' San Domingo u il-marċ għawnek il-merkanti tista' tgħid maħnu qabinnis fil-marċ tal-Banda King Zone. Flimkien se waslu lkom dawn ix-xeni mill-isbaħ tal-marċ, marċ verament sabiħ li jagħmel unur lill-Beltin. Tajjeb li marċi bħal daw inżommuhom bħala mudell biex bekk bliet uħu l-oħra f'pajjiżna jimitaw il dawn il-marċi u kun nistgħu niċċelebraw fi spirtu ta' festa u fi spirtu ta' fer.